Matul iċ-ċeremonja ta' għeluq ta' kompetizzjoni Themis 2025, pajjiżna kompla jenfasizza fuq l-impenn sħiħ ta' Malta lejn ir-riforma fil-ġudikatura u l-indipendenza tagħha. Fl-avveniment kellem il-Ministru għall-Ġustizzja u Riforma fis-settur tal-Kostruzzjoni Jonathan Attard fejn irringrazzja l-organizzaturi lill kumitat tal-Istudji Ġudizzjarji ta' Malta li kien rappreżentat mill-imħallef Ġewen Vella Kuxkiri u lill-membri tal-ġurija fosthom l-imħallef Aron Buġejja u l-imħallef Eugene Buttigieg mill-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea għall-kontribut tagħhom. Il-Ministru saħaq fuq ir-riformi li qed iwettaq il-Gvern biex isaħħaħ is-sistema ġudizzjarja, saq kif il-Gvern qed jiffoka fuq il-ħolqien ta' proċeduri ta' kontabilità u standards etiċi għolin fil-ġudikatura. Fil-kummenti tiegħu Dr. Attard afferma wkoll l-appoġġ tal-Gvern għal riforma konstituzzjonali li għaddejja bħalissa fil-Parlament, fejn deskrivija bħala espressjoni ta' maturità istituzzjonali u rispett reċiproku bejn il-ġudikatura u l-Eżekuttiv. Dina l-kompetizzjoni internazzjonali li ġiet ospitata f'Malta grazzi għal Judicial Studies Committee hija wkoll riflessjoni tal-impenn tal-Gvern fil-ġudikatura f'dak l-għandu x'jaqsam ma' taħriġ li jkun neċessarju minn żmien għal żmien u taħriġ kontinwu wkoll waqt il-ħidma tagħhom.